Insellmilkom u nistedinkom għat-18 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Ħadd huwa Ħadd il-Palm waqt id-berik taż-Żebbut sejrin nisimgħu dik is-silta ċkejkna li tfakkarna fid-dħul trionfali ta' Ġesu fil-belt ta' Ġerusalemm. X'ironija ta' ħajja. Ġesu jiġi akklamat ożanna lil bin David imbierek minn ġej fissem il-mulej u mbagħad ftit ġranet wara naraw imdendel mas-salib jagħti l-aħħar nifsijiet ta' ħajtu għalina il-bnedmin. Ħadd il-Palm jissejjaw ukoll Ħadd il-Passjoni il għaliex kull sena naqraw verżjoni tal-Passjoni mill-Vanġeli. Din is-sena jmiss nisimgħu ir-rakkont sabiħ li jagħtina l-Evanġelista San Mark. San Mark qisu bħal donnu huwa jirrakkonta l-ġrajiet tal-Passjoni jagħtina dram li fih diversi personaġġi. Hemm il-mara li tidlek riġlejn Ġesu bħala sinjal tad-difna tiegħu, hemm Ġuda l-Iskarjota li jittradih għal 30 biċċa tal-fidda, hemm Pietru illi jittradih ukoll fil-mument tal-prova, hemm l-Apostli, speċjalment Pietru, Ġakbu u Ġvanni illi joqgħdu waqt it-talba imdemma ta' Ġesu fil-Ġetsemani wara li l-istess imgħallem kien waqqaf is-sagrament kbir tal-Ewkaristija. Hemm is-Sinedrju illi jikkundannaw lil Ġesu tal-li jagħmel lilu nnifsu binalla. Hemm Pilatu illi saħansitra jaħsel idejh mir-responsabbiltà ta' Ġesu u jagħtih għal-mewt. Hemm in-nisa u l-poplu li ħares mill-bogħod lejn il-mislub. Kemm personaġġi f'dan id-dram tal-Passjoni. Forsi tajjeb aħna nisimgħuh f'dan il-Ħadd il-Palm, f'dan il-Ħadd tal-Passjoni, nippruvaw nimmaġinaw li aħna wkoll wieħed jew waħda minn dawn il-personaġġi. Min se nkun jien fid-dram tal-Passjoni? Aħna nitolbu l-grazzja illi nkunu dawk li nikkontemplaw lill-mislub, mhux bħala dak illi qed jiġi kkastigat għax għamel il-ħażin, imma bħala dak li qed jingħata għalina għal-maħfra ta' dnubietna, nikkontemplaw lil dak illi huwa jingħata għalina li qed jagħtina il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Forsi mbagħad ma' dak iċ-ċenturjun Ruman nistgħu ngħidu dan hu tassew liben taħla. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.